Mal-11,000 tifel u tifla li jattendu fi skejjel indipendenti jew tal-Knisja se jibbenefikaw minn trasport b'xejn. Dan kif intlaħqet bażi tajba ħafna ta' ftehim biex għal 5 snin li ġejjin ikun il-Gvern li b'mod dirett iħallas għat-trasport tal-iskejjel tal-privat u tal-Knisja. Żvela dan il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo ma' One News fejn spjega li wara l-ftehim għal trasport b'xejn għal studenti fl-iskejjel tal-Istat kien imiss dan il-pass għal skejjel tal-privat u tal-Knisja. Saru ħafna laqat, iktar minn 60 laqa ma' xi 19 l-operatur differenti u bdejna niddiskutu il-problemi u l-isfidi li għandna u naħseb issa għandna bażi tajba ħafna ta' ftehim li huwa ġust għal dawk li jipprovdu s-servizz, li jkun ta' kwalità tajba għal dawk li se jużaw is-servizz u li dawk li ħallsu taxxi ikunu żguri li l-flus qed jintefqu tajjeb. Id-differenza issa se tkun li l-ġenituri ta' tfal li jagħmlu użu minn dan is-servizz mhux se jħallsu xejn biex jibagħtu lil uliedhom l-iskola bil-vannijiet. Irrid ninserraħ ras il-ġenituri li mhux se jħallsu flus, jiġifieri mhux kwistjoni li se jħallsu u mbagħad se jingħataw lura l-flus li ħallsu, mhux se jħallsu huma, ir-relazzjoni hija bejn il-Gvern u min jipprovdilhom it-trasport. Hemm ġenituri li diġà ntalbu jħallsu, hemm operaturi li diġà ġabru l-flus mingħand il-ġenituri, dawk il-flus iridu jtuhom lura l-ġenituri. B'hekk innota l-Ministru anke l-operaturi ikunu rashom mistrieħa li se jitħallsu direttament mill-Gvern mingħajr il-bżonn li jiġru wara flushom. Il-Ministru nnota kif din il-miżura se ġġib serħan il-moħħ ikbar għal bosta ġenituri hekk kif il-ħlasijiet għall-iskejjel privati u tal-Knisja kienu jvarjaw skont l-iskola u kienu jwasslu għal ħlasijiet sostanzjali speċjalment f'każ ta' iktar minn wild wieħed jagħmel użu minn dan is-servizz. Barra minn hekk din il-miżura mistennija tkun fattur ieħor biex jitnaqqas it-traffiku f'pajjiżna. Lilin minn dan il-Ministru spjega li din hija miżura ta' ġustizzja soċjali biex jittaffa l-pis minn fuq il-familji. Miżura li jiffrott il-qagħda tajba li għaddej minnha pajjiżna. Jekk ma jkollokx tkabbir ekonomiku u ma jkollokx ħolqien ta' ġid, ħafna mis-servizzi pubbliċi li qed jiġu offruti u li huma ġodda u li bdew jiġu offruti fl-aħħar snin jistgħu jiġu offruti biss minħabba t-tkabbir ekonomiku. Tkabbir ekonomiku tkattir tal-ġid waħdu mhux biżżejjed miegħu jrid tkun hemm imbagħad it-tqassim ġust ta' dan il-ġid. Il-Ministru spjega li dettalji dwar dan il-qbil se jingħataw la darba jiġi konkluż u ffirmat il-ftehim fil-jiem li ġejjin.